Għall-Ministru Chris Said, il-kriżi politika f'pajjiżna mhix tħalli impatt fuq l-ekonomija. Kien hemm min għamel referenza għas-sitwazzjoni politika u li din tista' toħloq problemi ekonomiċi, minn dak li semma ma jidhirx li qed toħloq problemi ekonomiċi fil-pajjiż sa issa. Kienet fuq talba tal-General Workers Union illi l-MCESD iltaqa' sabiex jiddiskuti l-inċertezza u l-instabilità illi ġabet magħha kriżi politika illi żviluppat f'dawn l-aħħar ġimgħat. F'kummenti lill-medja fit-tmiem laqgħa ta' satejn tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, Chris Said qal illi d-diskussjoni dwar is-sitwazzjoni politika mhijiex fil-parametri tal-MCESD. Madankollu mhux tal-istess fehma s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li huwa ċar li l-kriżi politika qed tħalli impatt fuq l-investiment ta' pajjiżna. Il-membri tagħna jirrapportawna illi hemm pereżempju mħabba l-ċertezza hemm tkaxkir ma' saqaj biex jiġu diskussi u konklużi ftehim kollettivi f'diversi postijiet tax-xogħol. Għandna wkoll sitwazzjoni fejn investiment qiegħed on hold biex sakemm jaraw is-sitwazzjoni kif tiżvolġi ruħha. L-istess sentiment kien espress minn uħud mill-imsieħba soċjali. Irridu noqogħdu attenti għax dan ifisser li dak li qegħdin nagħmlu fuq xena lokali mill-aspett politiku jista' jkollu impatt fuq l-indikaturi ekonomiċi. Diffikultajiet politiċi nsejħulhom hekk għandhom diffikultajiet biex qed ngħidu inċertezzi politiċi, aktar diffikultajiet politiċi m'għandhomx inħalluhom jestendu li jkunu li jkollhom impatt negattiv fuq l-ekonomija. Ovvjament aċċennajna li ma jfissirx li aħna maħniex konċernati bis-sitwazzjoni preżenti għaliex qed noperaw f'settur sensittiv ħafna. Intant, waqt li kienet għaddejja l-laqgħa tal-MCESD, il-Forum Unions Maltin sejħu konferenza tal-aħbarijiet quddiem dar il-Mediterran hekk kif għal darb'oħra ma kienux mistiedna sabiex jattendu din il-laqgħa. John Bencini fisem il-Forum Unions Maltin sostna illi l-inċertezza tista' tħossha bidejk u anke hija ħaġa ċara li hawn inċertezza fil-pajjiż. Saħa illi l-Gvern għandu jkun kuraġuż u jaqta' darba għal dejjem din l-inċertezza filwaqt li tkellem ukoll dwar it-tnaqqis fil-credit rating ta' Malta mill-Aġenzija Moody's. Pitada, il-ġimgħa d-dieħla jekk ikun hemm il-fiduċja fil-Prim Ministru mill-partit kif kienu mistenni. Però wara dik jibqa' dak id-diskors inċert minn membru mill-Parlament illi jgħid diskors illi jżomm people illi ma nafux, jiena naħseb li fl-aħħar mill-aħħar hija r-responsabilità tal-Gvern illi jaqtala rasa. Bencini tkellem ukoll dwar id-deċiżjoni tal-aħħar sigħat min-naħa tal-Aġenzija ta' Kreditu Moody's. Meta il-Moody jgħidu xi ħaġa pożittiva, il-Gvern jgħid mhux jien qed ngħidha, il-Moody ara x'qed tgħid fuqna, u allura il-Moody hija kredibbli. Daqqa waħda issa l-Moody mhix kredibbli iżjed, issa qegħdin ngħidu li mhux ġust dak li qed jgħidu l-Moody. Allura mistoqsija tagħna hija lill-Gvern il-Moody hija kredibbli jew le? Għal din il-laqgħa tal-MCESD kellu jkun preżenti il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech. Fil-bidu tal-laqgħa Chris Said qal illi Tonio Fenech ma setax jattendi minħabba li jinsab il-Greċja għall-laqgħa tal-Ministri tal-Finanzi Ewropej. Din il-laqgħa iżda ma saritx għaliex tħassret u fil-fatt kelliema l-Ministru Fenech ikkonferma ma' One News illi l-Ministru tal-Finanzi kien Malta fil-ħin illi jiltaqa' l-MCESD iżda ma attendix. Il-laqgħa li jmiss tal-MCESD se ssir fit-22 ta' Frar.